Sbatax-il student u studenta tal-Istitut tal-Edukazzjoni li qed jaspiraw li fil-futur qrib ikunu għalliema temmew 8 siegħa ta' taħriġ bħala parti mill-kors tagħhom f'inizjattiva maħsuba biex tkabbar il-kompetenzi ta' dawn l-edukaturi futuri li fl-aħħar mill-aħħar jadwant l-istudenti fil-klassi. Din l-inizjattiva qed issir bħala parti mill-kors tal-Baċellerat għal dawk li se jsiru għalliema, mhux biss dawk ta' suġġetti vokazzjonali. Malta huwa l-ewwel pajjiż fl-Ewropa li qed joffri din l-opportunità. Kollaborazzjoni ma' 57 kontributur mill-privat u għaqdiet mhux governattivi. Jessica Grixti, li ilha 16-il sena taħdem bħala LSC, qed taspira li ssir għalliema tal-primarja u l-estiet lek imsejjaħ microplacement fil-Kunsill Lokali taż-Żejtun. Tal-limt ħafna fuq il-komunikazzjoni ta' bejn il-ħaddiema u l-kollaborazzjoni u kemm importanti li jiena b'hekk issa nista' wassala għall-istudenti tiegħi fil-futur. Wasalt f'punt li bdejt nosserva ħafna il-mod kif anka pereżempju mill-customer care kif jimxu, kif il-mod kif jikkomunikaw ma' n-nies kif jaslu biex pereżempju jigwidaw in-nies għad-direzzjoni tajba. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana qalet li l-ħiliet tas-seklu 21 li tant nitkellmu dwarhom jistgħu jinkisbu b'opportunitajiet bħal dawn, rilevanti u prattiċi fid-dinja tal-lum. Nafu li fil-klassi għandek diversità ta' studenti li jġibu magħhom baggage differenti, esperjenzi differenti, ħiliet differenti u nemmnu li b'dan l-eżerċizzju li qegħdin nagħmlu mal-għalliema tagħna nkunu qed iwassawlhom l-orizzonti tagħhom, però fuq kollox inkunu qed nagħtuhom il-ħiliet meħtieġa biex ikunu jistgħu jindividwaw potenzjal u jaħdmu fuqu.